Rejbuġeja, 62 sena, għall-ewwel darba qed jikkontesta elezzjoni mal-Partit Nazzjonalista. Għandu esperjenza ta' kważi 40 sena fis-setturi tal-finanzi u tas-servizzi finanzjarji. Rej ħadem f'diversi karigi ma' kumpaniji multinazzjonali. Ħadem ukoll f'kumpanija tas-servizzi finanzjarji li waqafu stess ma' partners oħrajn. L-esperjenza ta' Rej tinkludi wkoll ħidma f'diversi pajjiżi, inkluż l-Ingilterra, l-Arġentina, il-Brażil, Franza u l-Italja. L-iżgħar ta' familja middle class ta' 12 tfal, tlaqt minn Malta ta' 21 sena biex nagħmel ftit snin barra, dawk il-ftit snin saru kważi 40 sena, sirt accountant, ġib studji akademiċi oħrajn u 4 snin ilu ġejt lura Malta biex nibbaża ruħi f'Malta. U minn dak iż-żmien law dort għax-xewqa li kelli minn kont żgħir nidħol fil-politika. Meta ġejt lura Malta 4 snin ilu jiena saqt lejn il-partit u offrejt is-servizzi tiegħi. Il-partit derlu li nista' nagħti kontribut fl-Ewropa u għalhekk aċċettajt li noħroġ bħala kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għaliex il-Partit Nazzjonalista xi huwa l-partit ta' Misteri Uommi, dak li uritna Misteri Uommi, u meta ħriġ tal-kap sena ilu dħalt dak li huwa l-ispirtu tal-partit, il-prinċipi tal-partit, dort mal-partitati kollha u issa l-partit daħal ġo fija. L-esperjenza tiegħi hija fil-finanzi, fis-swieq u l-servizzi finanzjari wkoll fl-ekonomija. U f'dan il-kamp il-Parlament Ewropew jista' jagħti kontribut enormi mhux biss għall-Ewropa imma ovvjament ukoll għal Malta. L-ewwel ħaġa x'Malta hija żgħira u fl-era ta' globalizzazzjoni għandha bżonn tkun parti minn familja ekonomika kbira u l-Ewropa, l-Unjoni Ewropea hija l-ikbar ekonomija tad-dinja. U tieni ħaġa għaliex l-objettivi ta' Jean-Claude Juncker li huwa l-kandidat għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea huma t-kabbir ekonomiku il-ħol intax-xogħol ukoll ir-riunifikazzjoni tal-Ewropa. Dawn huma l-ewwel tnejn għalmen huma għanijiet li huma importanti ħafna għal Malta. Jekk niġi elett jiena beħsiebni nipprova nikseb dak li nista' mhux biss fil-kamp speċifiku tiegħi tal-ekonomija u tal-finanzi, iżda wkoll dawk kollha li jistgħu jkunu s-soluzzjonijiet li wieħed jista' jġib lura lejn Malta. Dan huwa rwol ta' membru parlamentari Ewropew. Li jfittex kull opportunità kull soluzzjoni li jista' jġib lura lejn pajjiżu. Jekk immorru għal kamp tiegħi partikolari hemm il-Kumitat tal-Economic Affairs u l-Kumitat tal-Budget. Fl-ewwel wieħed tagħti kontribut għat kabbir ekonomiku tal-Ewropa u fit-tieni wieħed tiġġieled fis-sens pożittiv għall-ikbar sehem li tista' jġib lura lejn Malta. Bla dubju ta' xejn, l-akbar sfidi għall-Ewropa huma t-kabbir ekonomiku u l-ħol intax-xogħol speċjalment taż-żgħażagħ. U dawn huma wkoll l-akbar sfidi għal Malta. Mbagħad għal-livell Ewropew hemm ukoll l-sfida ta' riunifikazzjoni tal-Ewropa. Għaliex qed toħroġ minoranza, imma toħroġ minoranza ta' euroxettiċiżmu kontra l-Ewropa. U hawnhekk iż-żewġ partiti prinċipali Ewropej, il-Partit Popolari Ewropew li huwa msieħeb miegħu il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Soċjalista li huwa msieħeb miegħu il-Partit Laburista jistgħu jingħaqdu flimkien biex jaħdmu kontra dawk li qed jaħdmu u li jridu jaħdmu kontra l-Ewropa. L-akbar suċċess għal livell personali huwa bla dubju ta' xejn meta twelet it-tifel u sirt missier. Għal livell professjonali meta 15-il sena ilu tlaqt id-dinja tax-xogħol u ma' tliet sħabi iffurmajna kumpanija tal-investment management.